Dan il-programm huwa mwassal lilkom minn Revlon. Il-ġimgħa li għaddiet ħafna minn sabiet klassi lanqas ġew skola, l-għalliema qaltilna li qabadhom virus fl-istonku, tgħid kemm damet wisina biex naħslu jdejna sew u biex meta nkunu ma nifilħux ma nersqux lejn l-iskola, imma dawn il-viruses għalfejn jinxterdu mal-art daqshekk. Il-virus jixteret mal-ajr għaliex jittieħed meta niġu in kuntatt ma' remettar u diarea ta' persuni li jkunu infettati. Għalhekk huwa faċli ħafna li jittieħed. Jekk eżempju nkunu ħannatfu wara xi ħadd li jkun infettat bħal xi tfal, jekk immissu oġġetti li jkunu ntmissew minn ħadd li jkun infettat, eżempju xi pum ta' bib jew xi mejda li jkun miss ħadd ieħor qabilna, u mbagħad nitfgħu idejna ġo ħalqna, jekk niklu ikel li jkun ikkontaminat jew nixorbu xorb li jkun ikkontaminat. Apparti minn hekk il-virus idum ftit jiem jgħix fuq oġġetti, allura huwa ħafna iktar faċli li dak li jkun jieħdu. Miljuni ta' nies madwar id-dinja kull sena jimirdu bil-virus tal-istonku. Dan il-virus mhuwiex virus uniku, imma hu taħlita ta' viruses li jaffettwaw l-istonku. Dawn jattakkaw is-sistema diġestiva tal-ġisem u jikkawżaw b'mod partikolari infjammazzjoni fl-imsaren u fl-istonku. L-aktar sintomi evidenti ta' dan il-virus huma l-uġigħ fl-istonku, ir-rimettar u d-diarea. Iżda hu veru li dawn is-sintomi huma l-evidenza li l-ġisem qed jipprova jeħles minn dan il-virus? U x'inhuma s-sintomi l-oħra li jistgħu jitfaċċaw? Sintomi oħra li jista' jkollna huwa li dak li jkun ikollu nuqqas ta' aptit kbir, dardir, ikun hemm ukoll ġieħ fl-istonku u fiż-żaq li ħafna li ġieli wkoll jista' jkun daqsxejn qawwi mhux ħażin. Dak li jkun iħossu għajjien ħafna, ġieli jkun sturdut, ġieli jkun hemm ukoll xi denja ħafif, u ġieħ ta' ras u ġieħ fil-muskoli, dawn huma s-sintomi l-iktar komuni. Dan il-virus jista' jitfaċċa f'kull perjodu tas-sena, għalkemm jidher li l-aktar li jitfaċċaw każijiet huma fil-ħarifa u fix-xitwa. Biex wieħed itaffi xi ftit is-sintomi kif ukoll l-iskumdità li ġor miegħu dan il-virus, wieħed għandu jikkonsma ħafna likwidi. Iżda jistgħu jittieħdu xi mediċini? U kif jista' wieħed jinduna li l-virus għadda u allura jista' jmur lura lejn ix-xogħol jew l-iskola? Mediċini li jintużaw l-iktar importanti huma qratas li jitħaltu mal-ilma. Dawn il-qratas ikun fihom l-ammont essenzjali ta' melħ u zokkor u huma importanti li jittieħdu ħalli aħna nkunu qegħdin nitfgħu lura f'ġisimna dak li nkunu qegħdin nitilfu u bekk inħossuna ħafna ħjar. Mediċini oħrajn huma l-probiotiċi. Dawn bażikament huma bakterja naturali li jinsabu fl-imsaren, però il-virus ikun qatilhom daw il-bakterja, bekk jekk neħdu daw il-probiotiċi, il-recovery tkun ħafna iktar ta' malajr. U wkoll ġieli konna bżonn nieħdu mediċini li jikkalmaw l-uġigħ fiż-żaq u fl-istonku, speċjalment jekk dan ikun qawwi mhux ħażin. Issa meta niġu biex immorru lura l-iskola u għax-xogħol, importanti li nkun għadda l-inqas, jkunu għaddew għall-inqas jumejn minn mindu ikunu waqfu s-sintomi tar-rimettar u tad-diarea biex bekk innaqsu ċ-chances illi aħna ngħadduha lil ħaddieħor. Kif semmejna aktar qabel dan huwa virus li jittieħed ħafna u għalhekk il-prevenzjoni u l-prudenza hija importanti. Il-ħasil tal-idejn b'mod regolari jgħin biex jitwaqqaf it-tixrid tal-viruses. Modi oħra ta' prevenzjoni jinkludu li ma nużawx l-istess kamra tal-banju li tkun qed tuża l-persuna li għandha l-virus, nimsħu b'diżinfettant il-pumi tal-bibien, it-telefon, kif ukoll xi affarijiet oħra li l-persuna tkun messet.
Fil-jiem li l-persuna tkun ma tiflaħx dan il-virus, x'tista' tiekol u tixrob? Importanti ħafna li f'dak iż-żmien nibqgħu ħfief mill-ikel u l-ħaġa ma tantx ħajkonna aptit niklu. U importanti li ngħidu li anke jekk it-tfal ma jkollhomx aptit jiklu mhuwiex tajjeb illi nkomplu nisfurzawhom biex jiklu f'dak iż-żmien għaliex inkunu qed nagħmlu iktar sara. Niklu ikel ħafif u nieħdu porzjonijiet żgħar. Eżempju huma xi toast jew xi crackers, nistgħu nieħdu ross b'xejn mingħajr salsa, xi tiġiġ plain griljat. Importanti li nevitaw affarijiet li fihom il-ħalib għax daw ħajamluna aktar, affarijiet ta' xaħam u żjud u affarijiet li jkunu tqal għall-istonku u nenfasizzaw l-iktar fuq ix-xorb u mhux fuq l-ikel. Tikka aktar fuq saħtek. Li nagħtu każ tas-sigurtà fid-dar tagħna huwa importanti. L-apparat li nsibu fid-dar u li jenna biex ngħixu aktar komdi irridu nieħdu ħsiebu. Kultant żmien tajjeb li niċċekkjaw li dawn l-affarijiet għadhom jaħdmu sew. Issa li ris għax-xitwa tajjeb li nfakru li ċertu affarijiet li jaħdmu bl-elettriku m'għandhomx jitħallew barra għal ħin twil. Dan għaliex tiżdied il-possibilità li jixxarbu bix-xita u għalhekk jiżdied ir-riskju ta' xokk elettriku. Jekk se nixtru xi dwala l-bitħa, tajjeb li dawn ikunu adattati. Jekk se nużaw xi kutra elettrika, importanti li din hija f'kundizzjoni tajba u li l-ebda wajer mu maqtuħ jew imżarrad. Il-kutra elettrika m'għandna qatt nitfawha taħt is-saqqu, iżda npoġġuha stirata fuqu. Jekk għandna xi annimali d-dar, m'għandniex inħalluhom fuq is-sodda fil-ħin li l-kutra tkun mixowla. Tikka aktar fuq saħtek għada. Dan il-programm ġie mwassal lilkom minn Revlon.